Fik it-tama. Muremmek ħalli. Il-ħadd it-tajjeb. Illum 19 ta' Diċembru, ir-rabaħat tal-Avvent. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Kappella ta' Marija Umm Alla fl-Isptar Mater Dei. Jiċċelebra din il-qudiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Patri Bertrand Vella, wieħed mill-5 kappillani tal-Isptar Mater Dei. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nixtieq nirringrazzja ħafna lid-diriġenza tal-Isptar Mater Dei li qed tilqana hawnhekk, insellem lill-pazjenti kollha, lill-istaff kollha ta' dan l-isptar. Huwa importanti li aħna nitolbu minn dan l-ambjent anke fiċ-ċirkostanzi li ninsabu fihom. Nitolbu l-mulej li l-miġja tiegħu se niċċelebraw fi ftit jiem oħra biex jiġi bil-faraġġ tiegħu, bil-qawwa tiegħu, u nitolbu ħafna għall-professjonisti, għall-istaff, għal kull min jaħdem f'dan l-ambjent ta' kura u għal dawk kollha li għandhom bżonn dan is-servizz. Tant eluf ta' nies jiġu hawnhekk jew inkella ikollhom iqattgħu ftit żmien hawn u jgħaddu mill-mumenti ta' tbatija, ta' ansjetà, imma wkoll tal-faraġġ ta' min qiegħed jieħu ħsiebhom b'dedikazzjoni kbira. Fil-biru ta' din il-quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla tal-dnubietna kollha. Bo speċjali ta' dawk il-momenti meta ma ħadniex ħsieb biżżejjed ta' xulxin. Nistqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Sawwa fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebt tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej, int Betlem ta' Efrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda. Minnek qatt joħroġ li dak li jkun prinċep f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu fil-qedem, sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li hi fl-uġigħ tal-ħlas. Imbagħad l-qbija ta' ħutu jerġgħu lura fost l-ulied Iżrael. U hu joqgħod jiraq il-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jagħmlu fiż-żgur, għax issa tkun kbira setetu, sa trufijiet l-art u dan ikun is-sliem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl lill-Alla. Salm risponsorjali. Mulej, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Mulej. Oraj ta' Iżrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kirubini, iddi. Qajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalfana. Mulej, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġejja, Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u ara, u żur lil din id-dilja. Ħu ħsieb dak li ħawtek lemintek, ir-rimja li inti kabbart għalik. Flimkien, mulej, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-lemintek, fuq il-bniedem li jinsaħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna insejħu ismek. Flimkien, mulej, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Qari mill-littra tal-Lut. Ħuti, Kristu meta daħal fid-dinja qal, sagrifiċċju offerta int ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittri maħruqa u vittmi għad-nubiet lilek ma ġbukx. Jiena mbagħad għedt, hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek o Alla, kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal sagrifiċċju offerti, vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet, la ridthom u lanqas oġbuk, għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Mbagħad qal, hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rida tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċju tal-ewwel biex qiegħed flokkom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna mqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl lill-Alla. Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek.
Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn il-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elisabetta intliet bl-Ispiritu Santu. Unfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, ma li smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Tifil lilek Kristu. Marija għada kem semat l-anġlu jgħidilha l-mulej kienet jagħmlilha proposta li jtajtiva biex issir Alla. Tgħidlu ma da kif jista' jkun, ma narafx raġel. Il-qawwa tal-ispirtu tal-mulej tagħtik. Għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. U l-anġlu biex jikkonferma il-kliem tiegħu jagħti lil Marija ta' Nażaret sinjal. Ara, il-qariba tiegħek Elisabetta, dik li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, qiegħda fis-sitt xhur ta' tqala. Marija tgħid għall-proposta tal-mulej. Ikun minni skont kelmtek. U l-anġlu jitlaq meħdeja, mhux bidu vojta. Imma dik liva ta' mara żagħżugħa li tiftaħ il-bieb biex liben ta' Alla isir bniedem jitnissel dak il-ħin stess fil-ġuf tagħha u jibda il-ħajja tiegħu fostna fil-ġuf ta' ommu. Marija taf li l-qariba tagħha għandha bżonn l-għajnuna. U hawnhekk jibda l-Vanġelu li għadna kemm smajna llum. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija. Bil-Galilija fejn hemm Nażaret niżlet lejn il-Ludija mhux il-bogħod minn Ġerusalemm. Il-tradizzjoni tgħidilna li dan il-post fejn kien jgħixu Elisabetta u Zakkarija, il-qraba ta' Marija, kien Għajn Karem, post sabiħ ħafna għal min xi darba jkollu l-grazzja iżur l-art imqazza. Hemmhekk kien hemm il-familja li kellha tagħti l-ħajja lil Ġwanni il-Battista. Marija tmur iżżur mara oħra li jitqila. Nistgħu ngħidu li din hija laqgħa li qed niċċelebraw illum ta' żewġ nisa tqal li qed iġorru lil uliedhom fil-ġuf tagħhom. U l-Vanġelu jgħidilna li hemm komunikazzjoni bejn dawn iż-żewġ ulied. Ma nistgħux narawhom aħna. Illum ix-xjenza tkun tista' turi il-wild fil-ġuf lill-ġenituri tat-tarbija. Imma l-ommijiet kienu jafu li fil-ġuf tagħhom hemm ħajja. Elisabetta kienet fis-sitt xahar. Marija kellha l-kelma tal-anġlu. Dak li jitnissel minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin il-għoli. U
mibgħut biex isalva lil poplu tiegħu minn dnubietom. U Elisabetta tgħidilha malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek. It-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. It-tarbija qabżet bil-ferħ. Biex ngħidu hekk huwa l-ewwel mument fejn il-prekursur dak li jiġi qabel Ġesu jaraf li l-liben Alla magħmul bniedem fil-ġuf ta' ommu u jaqbeż bil-ferħ. Kemm hu misteru kbir u sabiħ din iż-żjara tal-Omm ta' Alla lill-qariba tagħha li fl-istess ħin tlaqqa lil Ġesu li għadu fil-ġuf ma' Ġwanni li għadu fil-ġuf. U kemm hu misteru kbir u sabiħ li t-tarbija ta' Elisabetta Ġwanni fil-ġuf jaqbeż bil-ferħ meta jħoss lil Ġesu permezz tal-vuċi ta' ommu. Permezz tal-vuċi ta' ommu. Illum nieqfu u naduraw dan il-misteru kbir ta' komunikazzjoni bejn l-ommijiet u bejn uliedhom fil-ġuf. Allura wieħed jifhem għaliex aħna nagħmlu festa kbira t-tnissil ta' Ġesu fil-25 ta' Marzu, 9 xhur qabel il-25 ta' Diċembru. Kif nagħmlu festa kbira wkoll għat-tnissil tal-Omm fit-8 ta' Diċembru, 9 xhur qabel it-8 ta' Settembru twelid tagħha. Ma nagħmlux festa tnissil ta' Ġwanni, nagħmlu l-festa ta' twelid tiegħu fl-24 ta' Ġunju. Li huwa pratikament 6 xhur qabel il-milied. Aħna nistgħu ngħidu li hemm misteru kbir f'din iż-żjara ta' Marija lil Elisabetta li b'xi mod tantiċipa dak li se jagħmel magħna bina. X'għamlet l-Omm? Veru il-messaġġ tal-Anġlu kien biex jipperswadja li Alla huwa qawwi, li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Immi bl-istint matern tagħha x'issa Omm, imma wkoll bil-ġenerożità tagħha tgħid mela Elisabetta għandha bżonni. U taqbed tmur tħaffef biex tkun magħha. U baqgħet hemmhekk għal xi 3 xhur. Prattikament sakemm twieled Ġwanni l-Battista, kemm twildet it-tarbija. Min jaf kemm il-darba f'dan il-post għażiż ta' kura, ta' professjonalità, ta' dedikazzjoni, iżjajjar lil pazjenti isiru mhux biss att ta' mħabba, imma wkoll att li permezz tiegħu il-mulej jerġa' jidħol fil-ħajja ta' dak li jkun. Għaliex meta inti vulnerabbli bil-mart f'qiegħ ta' sodda, id-dinja tibda tara minn perspettiva differenti, b'nuċċali ieħor. Dan il-post li fih qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija fil-ħadd ta' qabel il-milied. Il-mulej għallimna niltaqgħu miegħu fil-mart u fit-tbatija. Imma niltaqgħu miegħu wkoll f'dawk kollha li jagħtu ħajjithom fis-servizzi tas-saħħa li joffri dan l-isptar. F'dan il-mument ta' pandemija, kif se nesprimu l-għoża tagħna lil xulxin? Il-leaders tagħna, l-awtoritajiet tas-saħħa, qed jappellaw biex aħna nieħdu l-vaċċin, l-ewwel it-tieni doża,
il-booster jekk hemm bżonn. Dan mhux kapriċċ. Huwa espressjoni tal-għoża għalina nfusna u għal ħaddieħor. Hekk ukoll il-protokolli tas-saħħa. Forsi aħna ma nistgħux nagħmlu l-vjaġġi iżjed għaliex hemm ħafna ħasel, hemm ħafna impedimenti. Imma hemm tant modi f'dan il-miliet qaddis li fih aħna nistgħu nesprimu l-għoża li uriet Marija fi żjara tagħha lil Elisabetta. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Din hija l-espressjoni ta' Elisabetta mimlija bl-Ispirtu Santu, ispirata mill-Ispirtu Qaddis tal-Mulej, li tinfex fajta kbira. Hija t-tislima li aħna nagħmlu lil Marija fl-Ave Marija. Għax dawn il-kelmiet ta' Elisabetta aħna nirrepetuhom f'kum slima li ngħidu, mimlija bil-grazzja. Il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U aħna li nemmnu li il-frott tal-ġuf ta' Marija, li ben tagħha huwa Alla mamul bniedem, nemmnu li huwa frott tas-sew imbierek. U allura nitolbu l-Mulej biex jagħtina l-istess ġenerożità ta' ommu li ma ħasbitx fiha nnifisha, jew ukoll kienet mara tqila, kienet żagħżugħa. Imma tagħmel vjaġġ biex tkun ħdejn persuna oħra li kellha bżonn. Fit-tinqari hemm vjaġġ ieħor tal-iben ta' Alla li jgħid hawn jien ġej biex nagħmel ir-rida tiegħek. F'dawn il-jiem nakkumpanjaw il-Mulej li ġej fostna. Ejja, Mulej Ġesu, jalla jiġi fil-qalb tagħna. F'kull ambjent ta' dan l-isptar, f'kull ambjent ta' dan tas-soċjetà tagħna. U miegħu iġib il-faraġġ u s-saħħa li tant għandna bżonn. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem mill-Ispirt Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tal-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Marija u Elisabetta llum juruna inti x'kapaċi tagħmel fina u permezz tagħna meta nħallu l-Ispirtu tiegħek imexxina. Issa li kważi temmejna dan iż-żmien ta' grazzja li ta' kull sena jwassalna li ċelebraw mill-ġid il-miġġja ta' Ġesu fostna bħala bniedem, ilqa' nitolbuk dan it-talb tagħna. Mulej Missier Qaddis, ħares nitolbuk lejn il-Knisja tiegħek li anki fi żmienna qed twassal l-aħbar it-tajba tal-fidwa tal-bniedem.
Għamel minna dejjem iżjed sinjal u strument tal-imħabba u l-ħnina tiegħek għal bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, nitolbuk biex bħal Marija u Elizabetta narfu nħallu iżjed il-qalb tagħna tkun spazju fejn jgħix l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, waqt li qegħdin niċċelebraw din l-Ewkaristija f'dan l-isptar li jara tant batija u mart, imma wkoll tant fejqan u ħajja. Nitolbuk għal-morda kollha u għall-protezzjoni ta' dawk li jaħdmu magħhom biex jarfu dejjem iżjed kemm il-ħidma tagħhom hija opra ta' ħnina mill-iżjed għal qalbek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, għal darb'oħra anki din is-sena qegħdin niċċelebraw il-festi tal-Milied waqt li d-dinja għadha fil-morsa ta' pandemija rrieda. Itfa' ħarstek ta' ħnina nitolbuk fuq dawk fit-tbatija u ħares lil dawk li qed jagħtu ħajjithom u l-erf tagħhom biex id-dinja tfieq. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej fl-aħħar nett għal tant nies li matul din is-sena daħlu miegħek fl-eternità, speċjalment dawk li mietu fis-solitudni biex lissa miegħek ikollhom is-slim ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ilqa' Mulej nitolbuk din it-talba li bħafna fidi ressaqna lejk u għamel li d-dinja tibqa' dduq mill-frott tal-fidwa li inti tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk Mulej li dawn l-offerti li aħna ġibna fuq l-altar tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu Santu u bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marja Verġini tnissel ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar ossa. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u wrieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li birfeħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, ma' tejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija,
Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jiżiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadd lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni miħtieġi kollha minn kull ħażen. Somni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħallina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi n-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. U Alla li tista' kollox aħna tqarbilna bil-ħobs tas-sema li hu ran tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk li aktar ma joqrob il-jum tal-festa tas-salvazzjoni tagħna, aktar nikbru fir-rabta tagħna miegħek biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru ta' twelid ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nixtieq nirringrazzja ħafna lid-diriġenza tal-Isptar Mater Dei, lill-istaff kollu, nsellem ukoll lill-pazjenti kollha, lil kull min qiegħed residenti hawn għall-kura, u nitolbu ħafna għall-ambjenti kollha f'Malta u Għawdex fejn il-marit ikollu l-kura li jistħoqlu u li jeħtieġlu. Nippruvaw nożu lil xulxin billi nobdu l-protokolli tas-saħħa u nippruvaw ukoll f'dawn il-festi tal-miliet u s-sena l-ġdida mhux biss nifirħu, imma nferħu l-xulxin bi spirtu ta' kontroll ta' nfusna u anke bil-ferħ nisrani li huwa ferħ li jġib il-paċi. Il-mulej magħkom. Eberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Niroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Kappella tal-Isptar Mater Dei. Min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Aħna nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30 bil-qudiesa ta' kuljum. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.